Is-sena li għaddiet fil-qasam legali ma kienx waħda fejn deru r-riżultati mixtieqa, tant li għatem diversi sfidi serji li jridu jiġu indirizzati. Dan qallu l-President tal-Kamra tal-Avukati Peter Fenech fl-okkażjoni tal-bidu tas-sena forensi, fejn ammetta li anke l-Kamra tal-Avukati tista' tagħmel aktar. Iżda nota li ma tistax tibqa' taħdem biss fuq bażi part-time jekk tassew trid tagħti kontribut serju. Waqt li rikonoxxa li nħatru ġudikanti ġodda, l-Avukat Fenech saħaq li din biss mhix is-soluzzjoni. Kif hemm problema ta' numru kbir ta' kawżi li letteralment qed jirkbu l-qrati. Peter Fenech qal li l-Kamra tal-Avukati diġà ddiskutiet ideat għal tibdil fil-ġudikatura u se tippreżenta proposti fuq sma differenti, bħal eżempju it-Tribunal Industrijali. U affakkar ukoll li sentejn ilu l-Kamra kienet ħarġet bi pjan intitolat Ġustizzja 2020-2030. Iżda sal-lum ma sar l-ebda progress fuq il-punti mresqa, partikolarment dwar il-bżonn ta' spazji adegwati għal qrati. Il-Prim Imħallef Market Kuti min-naħa tiegħu tkellem dwar il-ħtieġa li s-sistema tkun mamra b'ħaddiema adekwati u infrastruttura suffiċjenti. Kif il-pressjoni tqat sostanzjali ta' każijiet relatati ma' medjazzjoni u ġustizzja familjari qed poġġi pressjoni kontinwa li qed taffettwa l-kwalità mill-lat ġudizzjarju. Anke Peter Fenech qal li mhux aċċettabbli li avukati jispiċċaw jiġru minn binja l-oħra semma wkoll in-nuqqas ta' dixxilpina f'xi każijiet bħal fatt li hemm imħalfin u maġistrati li jibdew il-kawżi tard. Il-President tal-Kamra kien kritiku wkoll fuq in-nuqqas ta' qafas leġislattiv dwar l-amministrazzjoni tal-ġustizzja u issa li d-dewmien fil-leġislazzjoni qed iwassal għal nuqqas ta' dixxilpina u anki abbużi b'effetti diretti fuq iċ-ċittadini. Il-Prim Imħallef Kuti wkoll għamel kritika lill-awtoritajiet kompetenti fil-waqt li appella l-miżuri li jagħmlu s-sistema iktar trasparenti u kontabbli. Fost il-proposti tiegħu il-Prim Imħallef enfasizza l-ħtieġa ta' kummissarju għall-istandards tal-ġudikatura li jkun responsabbli biex jissorvelja l-proċessi u jassigura li kull deċiżjoni ġudizzjarja tiġi applikata b'mod trasparenti, kontabbli u mingħajr preġudizzju. L-Avukat Fenech tkellem ukoll fuq il-kors tal-liġi fejn sostna li s-sitwazzjoni preżenti mhix waħda serja, tant li xi studenti lanqas biss jattendu regolarment u xorta jiggradwaw. Insista wkoll li l-warrant għandu jingħata wara eżami serju u mhux awtomatikament. Il-Prim Imħallef appella lill-Ministru għall-Ġustizzja biex jikkonsidra żieda mhux biss fil-ħaddiema tal-qorti imma wkoll investiment fil-loġistika u t-teknoloġija biex il-każijiet jiġu trattati fi żmien raġonevoli u mingħajr ostakli mhux neċessarji. Hawn il-Prim Imħallef irrimarka dwar l-importanza tal-ġudikatura bħala pilastru ewlieni tas-saltna tad-dritt u l-bżonn li l-proċessi kollha jkunu effiċjenti u ġusti għal kull ċittadin.